Senxandru messaġġ mill-Eċċellenza tagħha Marie-Louise Colero Preca, President ta' Malta, fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali dedikat lill-mara. Fl-okkażjoni ta' 8 ta' Marzu, il-Jum Internazzjonali dedikat lill-mara, nixtieq nsellmilkom u naqsam xi riflessjonijiet magħkom dwar il-mixja tagħna bħala soċjetà li naspira li tkun waħda effettivament ugwali. Huwa minnu li hemm minnu xettiku dwar dan il-jum iżda minkejja dan inħoss li hija opportunità li m'għandniex nitilfuha biex nitkellmu dwar l-ugwaljanza ta' bejnietna bħala soċjetà sieħa Maltija. Xtaqt nibda billi nenfasizza li hemm bżonn li kulħadd f'pajjiżna, kemm nisa, irġiel u anke tfal, jifhmu, jarfu u jgħixu il-prinċipji tal-ugwaljanza fis-soċjetà tagħna. Irridu nistqarru li għamilna passi kbar il qudiem f'din il-mixja iżda qatt hemm esperjenzi mill-aktar reali f'pajjiżna fejn irridu naħdmu ferm aktar biex niksbu ugwaljanza effettiva. Jien nemmen li fil-ħajja rridu nipprattikaw il-prinċipju tal-inklużjoni f'kollox. Inklużjoni fil-ħsieb, inklużjoni fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet, inklużjoni fit-tmexxija tal-pajjiż. Iżda biex dan iseħħ, irid ikun hemm rappreżentanza minn kulħadd f'kull livell. Għalhekk huwa importanti li jkollna rappreżentanza xierqa min-naħa tan-nisa wkoll f'kull qasam tal-ħajja, fit-tmexxija pubblika, fil-Parlament u kull fejn jittieħdu jiġu implementati d-deċiżjonijiet. F'dal-kuntest irridu nammettu li għadna lura. Għalhekk flimkien mal-fondazzjoni tiegħi għall-ġid tas-soċjetà, għadna kemm waqqafna network għan nisa żgħażagħ li jixtiequ jkunu ta' servizz fil-politika u l-ħajja pubblika u li jixtiequ jkunu attivi fil-politika fuq livell lokali, nazzjonali u jew internazzjonali. L-għan aħħar huwa li jkun hemm żieda fin-numru ta' nisa fl-isfera pubblika u fil-Parlament Malti. Hawn irrid nenfasizza wkoll li minn barra r-rieda tajba u l-commitment li kollha kull mara li taspira l dan il-għan, irrid ikun hemm ukoll ambjent li jsostni d-deċiżjoni tagħha flimkien ma' bilanġ bejn il-ħajja tax-xogħol u l-familja. Għalhekk jeħtieġ isir sforz akbar mill-awtoritajiet u minn kulħadd biex nassiguraw l-aċċessibilità effettiva għall-opportunitajiet tan-nisa fit-tmexxija. Irrid inħajjar b'mod partikolari n-nisa żgħażagħ biex ikunu ċittadini attivi f'dak kollu li jagħmlu fih u li ma jiddejqux jitkellmu jresqu l-femijiet u l-aspirazzjonijiet tagħhom il quddiem biex iwasslu għal bidla pożittiva l ġita kulħadd. Li nkunu ċittadini attivi tfisser li naħdmu biex inġibu bidla fl-isfera soċjali, politika, ekonomiċi u ambjentali biex inġibu titjib fis-soċjetà u nippromovu ġustizzja soċjali u l-iżvilupp sostenibbli. Is-sena li għaddiet ġejt mistiedna min-Nazzjonijiet Uniti bħala waħda mill-mexxejja tal-kampanja He for She, kampanja fejn l-irġiel qed jiġu mistiedna biex jingħaqdu f'dan il-moviment ta' solidarjetà favur l-ugwaljanza tal-ġeneru u biex flimkien noħolqu dinja aktar inklusiva u ġusta għal kulħadd. B'sodisfazzjoni irid insellem lill-għaxar irġiel Maltin li ġejjin minn oqsma differenti tal-ħajja u li jaċċettaw li jkunu champions ta' din il-kampanja. Min-naħa l-oħra marriċ innaqqas mill-mertu tal-ħidma ta' dawk in-nisa li jażlu li jibqgħu id-dar u li jikkontribwixxu bil-kbir mhux biss fl-iżvilupp tal-familja tagħhom, iżda b'mod indirett tal-ekonomija ta' pajjiżna u s-soċjetà tagħna ġenerali. Lil dawn nisa nsellmilhom u nħeġġiġhom biex jibqgħu jaħdmu b'risq is-soċjetà Maltija. F'dan il-jum ma nistgħux ma niftakrux ukoll f'dawk in-nisa u t-tfajliet madwar id-dinja kollha li jkomplu jsofru minn diskriminazzjoni u minn vjolenza. Anke san sitra f'daru. Hawnhekk ukoll inħeġġeġ biex kulħadd jagħmel ħiltu jisemma leħnu kontra l-vjolenza biex din is-susa soċjali neqrduha darba l-dejjem.
L-ugwaljanza mhijiex biss dritt fundamentali tal-bniedem, iżda pedament meħtieġ għal soċjetà inklusiva u sostenibbli. U għall-kisba u t-tisħiħ tal-paċi. Hemm bżonn ninkludu lil kulħadd. Jekk tassew iridu nħadnu d-drittijiet tal-mara f'kuntest iktar wiesa' fejn naħdmu lejn il-ġid kollettiv tas-soċjetà. Irdu nkomplu naħdmu sabiex kull wieħed waħda minna, kull mara, kull raġel, kull tifel u kull tifla. Ikollhom kull opportunità li jiżviluppaw il-potenzjal sħiħ tagħhom. Kif ukoll biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom, kemm fil-karriera, kif ukoll fil-ħajja personali, kif jixraq fuq kollox lil kull bniedem. Insemmilkom minn qalbi u nawguralkom għaqda paċi u ġid. Għadna kemm xandarna messaġġ mill-Eċċellenza tagħha Marie-Louise Colero Preca, President ta' Malta, fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali ddedikat lil-Mara.